Il-lejla tajba ħbibti u ftit momenti wara il-logħba valida mill-round tal-aħħar 16 tal-Koppa Italja Juventus fl-Allianz Stadium ta' Turin jelbu lil Salernitana bl-iskor ta' 6-1. Skor tennistiku illi ħallina f'din il-kompetizzjoni u b'tama li nistgħu nirbħu dan it-trofew jew bikkerin ħarsu leja kif trid. Juventus illi ħadu ħażda kmieni biżbal faħxi ta' Gatti li niqpan sosni huwa wieħed mill-iktar plejers Taljani emerġenti li tiela f'ċertu lobit imnalla jkunu, imma mbagħad sfortunatament hemmhekk għad irid inqos jimprovja mhux ħanagħmlu jien żgur. Jiġifieri ċert li hemm min jgħinu f'dan l-aspett ċertu żbalji banali bħalma ġraw kontra Sassuolo u kif ġraw iktar kmien il-lejla kontra Salernitana setgħu swow Ares li kieku ma kienx għad baqa' ħin. It-tim seta' demoralizza ruħu, kienx il-każ, għax bżewġ gows fl-ewwel taqsima l-skor spiċċa 2-1 sa 45 minuta mbagħad berba gows oħra fit-tieni taqsima ħallina fit-triq biex jekk il-Bambini Rejt bħallhom ġimgħa fid-9 ta' filgħaxija naffrontaw lit-tim ta' Frosinone li 15 ilu elbu lil Napoli bl-iskor ta' 4-0. Niġi għall-logħba kif għedt Juventus barġiex minuti marru minn taħt, però ħadu biss 10 minuti sabiex kisbu l-gow ta' draw bit-tieni gow bil-flok Juventin ta' Miretti u Cambiaso l-34 minuta irdoppja. Kien hemm azzjonijiet oħra fl-ewwel taqsima li speċjalment Chiesa bħallhom toħroġ iktar il-klassi tiegħu. Malli Juventus nista' ngħid li kienu fortunati fit-tielet gow li letteralment il-ballun ġie f'saqaj Rugani wara l-header ta' Milik u l-ballun mar ġo xibka u minn hemm l-hemm Salernitana tħawdu. Kenan Yildiz kien il-moħħ wara r-raba gow ma ġiex assenjat lilu għax kien awtu gow ta' Bron. Maġija il-5 gow minn Yildiz bellezza kif għadda u gow tal-istampi naħseb wirtu mingħand missieru u finalment jasal l-ewwel gow ta' Timothy Weah mal-Juventus biex jagħmel l-iskor lejn it-tmiem 6-1. Ma tantx hemm kien hemm fiex iddur, it-tieni taqsima Juventus kontrollaw u ħadu li riedu u niġi għal Paġelle il-Perin li kien tirritorna fil-lasti għal din il-kompetizzjoni. Inti ħsitta wara nemmen li wkoll se tagħmel aħjar fil-go Perin, però mbagħad minn hemm li hemm. Prattikament l-istatistika titkellem waħedha, l-Juventus kellhom 22 attentat fuq l-asta bit-12 xhud dirett, Salernitana kellhom żewġ attentati fuq l-asta u kienu unikament iż-żewġ attentati ġo l-asta. Gatti 5.5 għabba dak l-iżbal li għamel ta' min jgħid li Gatti wkoll referi għas-senjala penalti mbagħad ħassru għax il-faw sar barra l-kaxxa fl-ewwel taqsima. Rugani kull meta jilgħab jagħtina risposta fil-pożittiv u seba' kien ħafna attent fuq wara. Danilo u seba' oħra fuq wara ftit li xejn kellu x'jagħmel u avvanza l-qoddim u kienu li ta' il-ballun li Cambiaso biex jagħmel l-iskor momentarjament wieħed. Cambiaso qed nara ħafna progress fih. Teħt 8, Mazzarden kien wieħed mill-aħjar players. Għamel kollox assist go biex qaleb il-logħba ta' taħt fuq u għalmerra l-logħba kien spettaklu. Miretti fl-opinjoni tiegħi dejjem għamel aħjar logħba kemm ilu kemm inni nara mal-Juventus. Inti ħsebha u jella nara aktar prestazzjonijiet minn dan it-tip ta' Miretti. Sostitwit minn Nonge li għamel id-debut tiegħu. Nonge huwa plejer ta' l-Under 23, huwa plejer Belġjan, la 14 minuta kwarta mhux ħantih vot.
Locatelli 7, nuż dal-kliem li użajt il-bira fejnet li huwa l-filtru u r-reġija u l-lejla ġifieri saħħaħ li l-argumenti tiegħi. Rabbio klassi seboħra huwa il-motur. Dal-plejer mis-sena l-oħra l-ewwel jien kont nikkritikaħ ta' fi snin preċedenti, imma dera sew u tkupra ħafna blaren, verament plejer li mingħajru ma nistgħux ngħaddu u nittama illi iġeddet il-kuntratt tiegħu mal-Juventus. Milik 6.5 illum ġobni ħafna il-mod anka kif niżel il-ballun lejn Rugani kellu anka mertu f'gow ieħor minnhom li kien il-ballun ġej minn saqaħ. Jalla dal-plejer sib l-appuntament ma' xibka kif sab Vlahovic, ilu naqra ammont ta' żmien ma jeskurja, sostituit mill-istess Vlahovic kwarta mit-tmiem x'għandih vot. Rigward best ġiex players, skużawni, il-Lilling Junior ħantiħ 6 u kol kellu loba tajba sostituit minn weja li ħantiħ 7.5 għamel nofsija u nofsija tajba. Kies ħantiħ 8 daqs kem tajt il-kambjazo għaxalija kien show li meta kien sostituit minn il-Yildiz ħantiħ 7.5 daħal bi grinta kbira u nittama dal-player jibqa' hemmhekk. U mhux li jibqa' hemmhekk biss, imma li jibqa' jagħti dawn il-prestazzjonijiet. U l-logħba tal-lejla l-Allegri ntieħ 7.5. Il-logħba li mista Juventus hija nhar il-Ħadd kontra l-istess Salernitana Certatek imma ġo Stadio Arecchi ta' Salerno. Issa nfakkarkom żewġ affarijiet importanti, waħda illi minna u si oħra minn għandu l-pjaċir li ġej għala dan il-video jew ma laħqux jista' jsegwih fuq YouTube channel tagħna u nfakkarkom illi l-logħba li jmissom l-inti għalija nhar is-sibt fin-nofsija l-editur u l-YouTuber interista Antonello Abela eventwalment jidħol ftit wara l-ħabta ta' 3 nhar is-sibt li ġej fejn ġifieri għada nhar is-sibt li ġej għada prattikament u jagħti ir-reazzjonijiet tiegħu għal partita tat-tiem favoriti tiegħu. Forza Juve fejn u alla fejn u saħħiet bib, lejl it-tajjeb.